rejtni ħażin biex nderri neħtieġ li nkun ħdejk kemm kien jiswili li qatt ftit attent int li l-maġiri għajn ta' fel inħossok qribi kull ħin nitkellem waħdi u ndur f'nofs tal-lejl jekk mhux imħabba li għandi għalik għadha x-xemx mhux tila dur is-sejl fejn ħobb il-qalb jimxi riġlejja għax lilek nara biss b'għajnejja X'tinsal wedit nerġa' ntennilek li lilek irrid int l-aqwa tama għall-isbaħ ġejjin taqrib ħadd isma' dawn il-kliem fejn ħobb il-qalb jimxi riġlejja L-imħaddam lejt bid-dmur finni kett nejt nil-kod għax rajtek sejr għal-bot fejn tħobb il-qalb jimxi riġlejja għax lilek nara biss b'għajnejja tkun f'moħħi lejl u nar m'hemmx li fek ngħid għalija minn wiċċek Thank you.